Skont rapport tal-Aġenzija Ewropea dwar l-ambjent matul il-ġimgħa li għaddiet stess, residenti ta' naħa disfel ta' Malta kellhom arja 20 darba qar mil-livelli aċċettabbli għas-saħħa tal-bniedem. F'Ottubru li għadda l-Aġenzija Ewropea dwar l-ambjent kienet diġà ħarġet rapport fejn fih il-kwalità tal-arja f'Malta sar magħruf li huwa r-raba' l-ar mill-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea. L-istess aġenzija uriet li fl-2016 xejn inqas minn 300 persuna mietu f'Malta b'mod prematur minħabba tniġġis tal-arja f'pajjiżna. Dan biex ma nsemmux il-mart respiratorju li qed jiżdied bil-konsegwenti spejjeż mediċi li l-familji Maltin qed ikollhom iħallsuhom. Fis-sqarrija ffirmata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni responsabbli mill-ambjent, l-affarijiet marittimi u l-Green Initiatives, Jason Azzopardi, jingħad li dan kollu huwa minħabba l-inkompetenza tal-Gvern li għandu jassigura li l-kwalità tal-arja f'pajjiżna ma tmurx lura u ma tkunx ta' theddida għal saħħitna. Minkejja dawn l-istatistiċi inkwetanti, il-Ministru għall-Ambjent għadu ma serraħx ras in-nies dwar dawn ir-rapporti ta' tħassib.